Isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Jien Sister Teresa nsellimlek u ngħidlek il-paċi tal-Mulej u dejjem miegħek u mal-familja tiegħek. Eżis, diħlil fi żmien qaddis l-Knisja fil-ħnina tagħha tipprovdilna biex inħallu l-menti tagħna jaħsbu fuq il-ġrajja li ġrat ta' Sidna Ġesu Kristu l-qaddis tagħna li libes il-ġisem divin tiegħu fil-ġisem fqajjar tagħna. U sa nirriflettu barra l-Knisja hekk toffrilna dan biex inħarsu lejn dan il-qaddis tagħna Ġesu imdendel mal-għobda tas-salib u nħallu li l-ħajja tagħna tagħmel bidla. Ma nibżawx mitbatija, nitwaħdu miegħu għax hu s-sosten tagħna. U bata ma rebaħ għalina għandna post imħejji, sejjer inħejjilkom post biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. U dan isarrajna għażiż. Allura jiena sa nipprova impoġġi xi xeni dwar din it-tbatija li bata dan li mallem qaddis tagħna Ġesu biex flimkien nirriflettu u nħallu il-ħajja tagħna tinbidel. Ma nibżawx mitbatija. Ġesu ma beżax. L-ewwel xena fil-fatt li sa nagħmel ta' meta Ġesu inxteħed fl-ort tal-Ġetsemani hemmhekk fil-ġnien jitlob jekk jista' jkun biddel dit-tbatija ma niflaħiex. Ara tagħmel xi ħaġa oħra ma spiċċa. Sentenza verament sabiħa, mhux li rritien, imma li tritien tba' u hekk sar. Nirriflettu, issa jiena meta nispiċċa nitkellem sa nagħmel il-video clip ta' din ix-xena ta' Ġesu jitlob fil-ġnien u wara nagħmlu xi riflessjoni. U nibqgħu sejrin kull darba nitfalkom xena nagħmel xi introduction żgħira u nħallu l-moħħna fil-profond jaħseb għax il-kelma talla eżies, il-kelma talla trid lienna inħalluha tinżel f'qalbna ħa tagħmel il-frott. Ħalli iva, ġurnata għad tisparixxi din it-tbatija bħalma sparixxiet tal-Mulej għax qam rebbieħ. Hekk sa jsir minna. Sa qed inbagħtu imma hemm mument li sa jisparixxi kollox, nintaqgħu mal-ħalleq tagħna narawh wiċċ imwiċċ ferħanin għal dejjem. Mela nagħmlu attenzjoni għal dan kollu li se nipprova nagħmlilkom dan iż-żmien tar-Randan ta' 2026. Father, if it is possible, let this cup pass from me. Let it be as you, not I, would have it.
immorru bil-fidi, bl-għajnejn tal-fidi, naraw jintefal tulu mal-art u jiftaħ idejh jisu qiegħed jipprova jaqgħad tieħ il-qalb u t-tama. Kellu qtieħ ta' qalb, ma kellu fl-istess ħin tama f'missieru il-Ġetsemani. X'sija dik, il-waqt ta' biża' u ta' qalb maqsuma, ta' dwejjaq u ta' għaraq ta' dem u l-ħbieb dawk reqdin mhumiex qed jifhmu x'qed jiġri. Il-Ġetsemani, il-waqt tal-akbar tentazzjoni. Iva ġelsu ġitu din it-tentazzjoni li jerġa' jieħu lura malajr il-glorja tiegħu ta' Alla u jabbandunana. Ma m'għamilx. Il-Ġetsemani, il-waqt ta' talba bil-ħrara u ta' dialogu ta' Iben Ġesu dan Ġesu. L-Iben beda jitkellem ma' missieru, il-waqt li bimħabba jaċċetta il-kalċi ta' tbatija. U għaw niridu nixbħu għana. Il-Ġetsemani, il-ġnien li fih f'dik l-agonija jerġa' jinfetaħ il-bib ta' dak l-ewwel ġnien tal-istorja tal-bniedem u l-bniedem li jbati Marell jerġa' jintela bit-tama. Ngħidu din it-talba, meta ngħidilkom nwieġbu mulej ħniena. O ħabib tal-bnedmin li fil-ġnien taż-żebbuġ timlina b'tama ħajja lilek nitolbu bi gratitudni kbira. Mulej ħniena inwieġbu, mulej ħniena. O ħabib tal-bniedem meta tintelaq fidejn il-missier biex tagħmel ir-rieda tiegħu, inti tagħmlilna l-qalb fl-għażliet tagħna, qalb id-diffikultajiet tal-ħajja tagħna. Kristu ħniena, Kristu ħniena, o ħabib tal-bnedmin, qawwina fil-mixja tagħna ta' fidi biex inkunu lesti ħanatu ħajjitna għall-imħabba tiegħek. Mulej ħniena, mulej ħniena. Glorja u tifħir lilek Kristu qaddis tagħna li ma ċedejtx waqt il-prova. Inti l-għajn ta' tama u tu rekonċiljazzjoni għal kull maħluq. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.